palma d-dinja ta' tik, inti trittati l-ura. Dank il-messax ta' Angeli Klofaro li repet il-Premju Nazjonali tal-Voluntira ta' din is-sena għal kontribut li ta' tal-protezzjoni tal-ambiet naturali. Ija attiva fit taqsima tas-Salvataġġ tal-animali salvaġi fih dan Nature Trust fejn il ta' tiħina għal dawn l-axar snin u spiegat kif dan il-Premju ta' rekonoximent kien ta' unur kbir. Kienet xaħġa li kompletament ma' konċet t Tkun taf nominata però. Tand ik volontira hemm volontiera oħra nominati li huma validi li assurdament ma tkunx qed tistenna li ħat għodajn so kienu nur kbir ħafna lija. Anġelik spjegat li tul is-snin esperjenza ta' żbuħija tan-natura mill-viċin fosthom it-twelita'kiren tal-baħar. Qalet li momenti bħal dawn huma diffiċli biex tesprimijhom, iżda rat ukoll xejn li jaqsmu la qalba u għalhekk taħdem biex ġenerazzjonijiet futuri jkunu jistaw jaraw u jgawdu dawn il-mumenti. Tara kemm l-annimali slava ibatu minħabba behavior sana l-umani l-inqas ħaġa li tista' tagħmel li tipprova għall-inqas tgħinhom li jirkupraw terġa' titfa'hom lura fis-selvaġġ. Lil dawk li jixtiequ jibdew jagħtu ħinhom għall għadda volontarja, l-ofaru kellha messaġġ wieħed. Jiena kull min jitħajjar jagħmel volontarjat, go for it. Ara x'settur jogħġbok jekk hux il-Knisja, l-armar, fjuri, li tagħmel karita man-nies li tejn l-annimali, ara x'settur jogħġbok.